Hello, Hello, good morning. good morning, bonju, Lodwa lodwa tajba, tajba, tfal, eccetera, eccetera. għallima u ġenituri, merħba għal Dinja Waħda Live. Jiena Desiree Falzon U jiena Viktor Falzon. u ħana għallima fuq il-programm Dinja Waħda li hija ta' BirdLife Malta immexxija flimkien mad-Direttorat tal-Edukazzjoni. Is-suġġett li għandna likom illum huwa Illu suġġett tal-qalbi ħafna, xemma l-ikel. Fuq l-ikel, ma mhux fuq l-ikel u riċetti għalina għal-bnedmin, imma fuq l-ikel fin-natura ġifieri. Is-soltu aħna is-suġġett għandna dejjem min-natura. Tajjeb, mela, qabel ma nibdew nfakkarkom li jekk tridu ssaqsuna xi ħaġa jew tridu twieġbu xi ħaġa li nsaqsukom aħna, għandkom fuq il-lemin, għandkom panel fuq il-lemin, fil-biċċa t'isfel għandkom fejn tikbu. Jekk tridu nkunu nafu min intom, mela kemm tagħmlu isimkom. Tajjeb. Nista' nibdew. Nistgħu nibdew. Mistoqsijiet ma kienx hemm xi wieġbu, naf li kien hemm xi ftit mistoqsijiet xi erba' mistoqsijiet l-istess prattikament fejn saqsewna kemm f'Malta huwa safar. Il-rekord ta' Malta huwa 400 speċi s'issa, ġifieri 400 speċi ta' safar differenti. Ġifieri għal dawk li jaħsbu li f'Malta għas-safar tal-bejt biss għandna u ħamiem. Fil-fatt il-verità hija differenti ħafna. Ħafna minn dawn l-safar huma rari ġifieri, imma s'issa n-numru qiegħed xi 400. Tajjeb. Nibdew? Mela, pawża żgħira sakemm naqleb l-iskrin. Mela nibdew pas-soltu bl-oġġett misterjuż. Dik hija xi ħaġa min-natura? Ekku. Stramba id-darba dan huwa oġġett huwa xi ħaġa min-natura kemm jekk tħares lejh taħsbu li xi ħaġa li ħoloq il-bniedem xi tiżin ma' saqaf hekk xi linfa jew hekk. Fil-fatt dan huwa xi ħaġa min-natura se intendi biċċa żgħira mill-oġġett. Xi ħaġa ħajja? Xi ħaġa ħajja, u hekk min-natura xi ħaġa ħajja ġifieri. U l-irdu minn għandkom huwa bħas-soltu li tgħidulna x'taħsbu illi hu l-oġġett. Ikbulna l-tweġibiet tagħkom fuq kif qaltilkom Des fuq il-question and answer u mbagħad lejn l-aħħar tal-programm intukom l-oġġett x'kien, l-oġġett misterjuż x'kien. Okay, m'għandux ikun diffiċli tal-ewwel jidher stram ħafna. Okay, ftit iktar sekondi. All right, dew deħlin it-tweġibiet. All right. Għattawta? M'hemmx tagħmel ir-reception tal-lum dik. Ir-reception tal-lum daqsxejn batuta. Nispera li ma jkollniex. Taraw tajjeb. Okay. Mela, is-suġġett tal-lum xemm għall-ikel. Taraw għasfur hemmhekk jidula fis-spisella dik qiegħda tella xi ħaġa minn ġottajn. U kif edna huwa dwar is-suġġett tal-ikel fin-natura. Kulħadd għandu bżonn jiekol. Jekk tiftakru din l-istampa rajni għal-ġimgħa l-oħra, meta tkellimna fuq is-sensi, tiftakru għedna li s-siġar għandhom is-sens jħossu d-differenza fejn dawl u dlam u sħana u kesħa. U fil-fatt hawnhekk din hija siġra illi qiegħda kuntenta kollha weraq għax huwa fi żmien illi l-ġranet ikunu twal ġifier fir-rebbija u fis-sajf. Meta imbagħad fil-ħarifa is-siġar ħafna siġar jisom jindunaw li l-ġurnata qiegħda teqsar ara kemm huma sensittivi għad-dawl u fil-fatt ħafna minnhom waqgħu il-weraq u jorbdu raqda għax-xitwa. Allura, il-pjanti x'jambu imma d-dawl biex joqogħdu jixxemxu hekk? Xi ħaġa hekk ġifieri joqogħdu fuq sieq qiegħda sew dis-siġra. Dak jixorbu. Tgħid mhux biex tieħu xi tenn, is-siġar għandhom id-dawl. Għandha tenn ara. Għandha tenn. Sabiħlek ix-xort. Tanna xejn. Allura, Malja għandha żmien is-siġra. Le xejn. Is-siġra mhux biex tieħu xi tenn, għandha bżonn id-dawl, imma d-dawl huwa parti importanti ħafna illi mingħajru il-ħajja tad-dinja, il-ħajja fuq id-dinja ma teżistix. U naraw x'irridu ngħidu. Is-siġra, il-pjanta, kull pjanta li għandha l-weraq, kull pjanta li għandha l-weraq ħodor, hija qisha fabbrika fil-fatt. X'irrid ngħid biha? Il-pjanta għandha bżonn l-ingredjenti biex hi tagħmel l-ikel. Bħalma xi ħadd ikun se jagħmel kejk għandu bżonn ingredjenti differenti, il-pjanta għandha bżonn l-ingredjenti biex hi tagħmel l-ikel tagħha. X'ingredjenti għandha bżonn? L-ewwel nett għandha bżonn l-ilma. U kif tafu, il-pjanta għandha l-eruq u
fil-ħamrija, mill-ħamrija jittella l-ilma lek ikollha bżonn ix-xita, jew ma jkunx hemm xita jkollha bżonn it-tisqija. Dak huwa wieħed mill-ingredjenti importanti għax fl-ilma jinġarru ħafna mill-ingredjenti l-oħrajn. Illi qed ngħid nirreferi għas-sustanzi, sustanzi bħal minerali, affarijiet li jkun hemm maħlulin fil-ħamrija u kollox jitla mal-ilma għal ġol pjanta. Ingredjenti ieħor darba ma jidirx għax huwa gass huwa l-carbon dioxide, dak li aħna ngħidulu l-arja ħażina, dak li meta nieħdu nifs huwa l-arja li toħroġ minn ġofina. Il-pjanti dak l-arja, dak il-gass għandhom bżonna u dak huwa ingredjent ukoll illi l-pjanta għandha bżonn. U dan l-ingredjent ma jidħolx mill-eruq, imma peress li huwa gass jidħol minn toqob żgħar illi jkollha fil-weraq. Dak huwa ingredjent ieħor u hawnhekk huwa l-ingredjent l-iktar wieħed tal-għaġeb li huwa d-dawl tax-xemx. Id-dawl tax-xemx tgħidu mela d-dawl tax-xemx huwa ingredjent mhux oġġett, mhux materjal, imma d-dawl tax-xemx il-pjanta għandha bżonnu għax bis-saħħa tiegħu dak il-likwidu aħdar li għandha l-werqa ġo fiha, okej, kif tafu l-weraq ikunu ħodor u ġo fihom dak il-weraq ikun hemm likwidu illi dak il-likwidu bis-saħħa tad-dawl tax-xemx il-pjanta tkun tista' tibdel dak l-ingredjenti kollha. Iż-żid jew id-dawl tax-xemx issir bidla kważi mirakoluża għax hija xi ħaġa li l-ebda annimal mhu kapaċi jagħmilha u bis-saħħa hekk il-pjanta tkun tista' tikber. Okej, u tella aktar weraq, u tella aktar skuk, u tella fjuri, u tagħmel il-fjuri, u tagħmel il-frott u tikber u l-pjanta żgħira issir siġra. U dak huwa kollu ikel illi il-pjanta tkun għamlet bis-saħħa tad-dawl tax-xemx, għamlet għaliha nnifisha biex tkun tista' tikber. U fil-fatt hawn varjetà kbira ħafna ta' pjanti fid-dinja kollha però jużaw l-istess sistema. Jekk huma ħodor, dak jfisser il-dawl qed jużaw id-dawl tax-xemx biex jagħmlu dik il-ħaġa maġika illi jibdlu l-enerġija tax-xemx fikel għal-jom infushom, anke taħt il-baħar. Fil-fatt wieħed mir-ritratti fejn tidher dak li ħafna ishom platti hawnhekk ara ishom platti żgħar, okej dik hija alka li tikber fil-baħar, dak ma żgħar ħafna, dak huma ftit millimetri. U kif tarawhom il-fjuri u minħabba li huma għandhom dik il-varjetà ta' pjanti differenti, bis-saħħa hekk jistgħu jgħixu mbagħad l-annimali tad-dinja kollha. L-annimali tad-dinja kollha għandhom bżonn il-pjanti. Hawnhekk taraw varjetà żgħira ta' xi annimali li jgħixu fid-dinja madwarna dak kollha fil-fatt huma annimali tista' tara Malta. Min qed nara illi hawn annimali hawnhekk ma jgħidlux pjanti, pereżempju serb, żgur dik nafa, anke l-farfett il-lejl u rejtuna film il-ġimgħa l-oħra. Veru. Dawk ma jgħidlux. Għandek raġun. Però ħaniġu għalija ftit sit u tara kif anke l-annimali illi ma jiklux pjanti, imma jiklu annimali oħra, għandhom bżonn xorta il-pjanti. Però issa tweġiba toħodha bil-mod il-mod. Mela niġu daqsxejn għal dan għal xi ftit mill-annimali. Hawnhekk għandna bebbuxu. Il-bebbuxu kif jiekol? Għandu ħalq il-bebbuxu iva għandu ħalq, għandu snien, m'għandux snien, insomma mhux eżatt. Imma għandu l-sien vera speċjali. Il-sien il-bebbuxu qisu sandpaper. U joqgħod jigref il-wiċċ tal-weraq li jkun għaddej minn fuq jobroxhom u jibda jieħu dak il-ħafna frak tal-weraq li jobrox, jibda jiklu. Fil-fatt qed taraw xi weraq hemmhekk għandhom diġà toqob dak probabbli huwa xogħol tal-bebbux. Tantu tajjeb bis-sistema li anke tkun hemmhekk tax-xelluk huwa jidher għandu ħafna weraq hemmhekk fejn jixxala, li ieħor il-bebbux u l-ieħor tal-lemin, isu ma tantx għandu xi jkun imma dik id-daqsxejn ħażisir ishom pjanti baxxi ħafna jikbru ishom xhur mal-skuk jew mal-blat, bis-saħħa ta' dak l-ilsien kun kapaċi wkoll għax anke dawk il-pjanti u bekk ikun jista' jsib xi ieħor. Annimal li dan jgħix fl-ilma, kollha raftu hux vera dik hija tedpowl il-marżeb tal-żrinġ, li meta tkun għadha żgħira, ġifieri tkun għadu tedpowl, tkun għadu marżeb, dawn jieklu pjanti u ħafna drabi il-pjanti li jieklu jisibuhom jikbru wkoll fuq il-blat li jkun hemm fir-rock pools u fl-għadajjar fejn ikunu qed jgħixu, jew kellha f'xi vaska. U iqaxxu b'dak il-ħalq dawn it-tadpoles ikollhom ħalqhom għandu x-xifer ikun qiebes daqsxejn u bis-saħħa hekk jistgħu jqaxxu u jgermu u jgerxqu u jqaxxru l-weraq irqiq tal-pjanti li jkun hemm fuq il-blat. Nalla jkun huma. X'għandna hawnhekk għandna xi biċċa film.
Għax daw ukoll jieħu, daw ukoll fuq il-pjanti jara, dawn huma xileb. Tgħidulu xileb għadu żejra għal xileb għax għandu dak id-deb, ara qed jieklu ara. Għax għandu Isu għandek merħlan mos. Ara dal-granġ, dejdu l-granġ teftut fides. Jien kollu teftut. Kemmu ħelu qed titella bidejha jaqbad. Some chopsticks. Jew furketta jara. Isu għawlu ħafna serja, isu qed jiġborhom. X'għandna. Issa. Għandna wkoll hawnhekk qed naraw tliet ħanfusiet, x'inhu ma sabiħ dak li tax-xelluk x'inhi xileq u daw kollha ħanfus żera dak xileq hemm fuq isu qed joqgħod itih il-polish u l-varnish u l-waxing. Dawn huma tliet ħanfusiet u l-ħanfus x'jiekol. Ħanfus ħafna ħanfus jiekol il-weraq għalhekk naraw s'intendi fuq il-pjanti. U daw għandhom ħalq li qatta biċċiet żgħar mill-weraq u jkun jista' jieklu. Hawnhekk ara, dana kollha tafu x'inhu dan huwa caterpillar ix-xatt ta' farfett, il-farfett tal-kaboċċi. Hawnhekk il-faddina biċċa filmata hawnhekk. Għandu biex igerrem dan ukoll mhux joqrox dan ħajtu kollha dan minn mindu jfaqqas. Sa ma jsir pjupa jiekol. Kula. Ninnota li kulħadd jiekol b'mod differenti allura. Żgur mela, kulħadd skont il-pjanta li jkunu fuqha, skont id-daqs u skont fejn isibuha. Annimali iktar kbir, għandna l-fenek, tqajna miegħu l-ġimgħa l-oħra wkoll meta konna qed nagħmlu fuq is-sensi. Fuq is-sens tat-toma niftakarux vera xi tiegħu pjanti differenti hawnhekk qed jiekol xi weraq ta' xi pjanta u dan intendi kif tafu għandu snien sew, għandu snien u twal tantom twal daw qaqqas jiqfu jikbru, jitwalu snienu il-fenek u jżommhom qosra minħabba li dejjem jiekol u bis-saħħatek ikun qed imermirhom ftit għax inkella jibqgħu jitwalu snienu. Hawnhekk x'għandna dan huwa vera annimal strampre, dan annimal vera żgħir, tistgħu taraw minn kemm kbira l-weraq u vera. Dan tantu żgħir dan annimal illi kapaċi joqgħod fil-ħxuna ta' werqa u jiekolha minn ġewwa. Qed tarawhom qisu passaġġ safrani hemm fuq ix-xelluk hawnhekk eħda. Dan huwa minn fejn għadda dak id-dudu li qiegħed hawnhekk ara jidher hawnhekk. U kiel il-materjal tal-werqa minn ġewwa. Ġifieri dan annimal jgħix ġoliker. Jgħix ġoliker. Kikun jgħix ġo pizza. Xwint ġo pizza da sew. Ara, kikun jgħix ġo pizza naħseb għastad din il-bieb mbagħad. Ejja, xarek imur tajjeb dak il-ħafna mozzarella. Nieklu. Żewġ isom ħanfus oħrajn mhumiex ħanfus jgħidulu spallut tax-xelluk u tal-lemin jgħidulu dak xi leaf hopper. Dawn ħalqhom differenti, ħalqhom qisu straw, qisu siringa tal-injection. Imma mhux biex jagħtu injection lil xi ħadd, dan jużawh biex itaqbu l-werqa, itaqbuha politek jagħmluha toqba u jixorbu s-sugu ta' ġo fiha. Ġifieri daw jiklu wkoll il-materjal tal-weraq. Tlet annimali oħra, sintendi l-pjanta kollha tittiekel, in-naħla hemm fuq, issa tkellimna ħafna dwar għax vera tieħu l-pollen u anke n-nektar, il-farfett, dak li farfett għandu l-sienu twil isu straw ukoll biex jixrob in-nektar tal-fjura u fuq il-lemin naraw verdun, greenfinch, dak qiegħed imaċmaċ hemm qiegħed jiekol żerrija ta' dik il-pjanta. Il-pjanta għamlet iż-żerrija dak isom imżiwet twal, isom tubi twal hekk u qed jiekol iż-żerrija tagħha, ġifieri anke ż-żerrija. Jiklu la safara. Mela, xiridu ngħidu, mela, tiftakru għad il-pjantara li rajna qabel anke fjuri għamlet minn dak il-ħin ara. Mela hawnhekk għandna il-pjanta sewwa biex nuru daqsxejn ħaġa bħala stampa u għadna kemm rajna skoss annimali illi jieklu il-pjanti. Bħala eżempju hawnhekk għandna farfett il kif tafu u jixrob mill-fjura u l-caterpillar tiegħu jiekol il-weraq tagħha. Dik il-vleġġa x'inhi allura? Dik il-vleġġa tfisser illi s-sustanza ta' ġol weraq ta' ġol pjanta imorru ġożaq il-farfett. U dik li hawnhekk qegħdin nibnu ftit, dik li ngħidula katina tal-ikel ħafna minnkom naħseb għaraftuha u vera, dik li bl-Ingliż ngħidula food chain. U hawnhekk rajna l-ewwel pass. Però biex intawlu daqsxejn il-pass li jmiss huwa hawnhekk qed naraw brimba. Il-brimba qiegħda fuq il-fjura mhux għax tikol il-fjuri jew għax tikol il-weraq. Laqas xejn, il-brimba qed tistenna annimali ieħor għax il-brimba mhux fjuri tiekol jew weraq, imma tikol annimali oħra illi jinżlu f'dal każ li jinżlu fuq il-fjuri kif qed naraw fir-ritratt t'isfel ara.
għadha kemm qabdet naħla u taqtawa li hija safra dik il-brimba, sintendi, biex tkun kamuflaġġ vera x'kien naħla indunat li hemm brimba qed tistennija ma kienx ħadd inżelu. Dik hija trikk vera. Trikk ieħor huwa kif tafu li ħafna brimbi jibni laqbuta, tkun isa nassa din, isa trap biex tkun twaħħal biex kif jillendjaw insetti ġo fiha toħroġ għalihom. U bata hemm annimali li jmorru mal-kaċċa, pereżempju fuq ix-xelluk għandna gremxul hemmhekk qiegħda tibla xi dubbiena dik jew xi ħanfusa żgħira. U fuq il-lemin għandna żunżana u għandha f'idejha u ħalqa hemmhekk għandha fdalijiet ta' xi annimal, forsi kien xi caterpillar, illi qabdet li jitqattaw biċċiet biex imbagħad tmur titimgħu lill-frieħ tagħha. Ġifieri għandna l-hunters ukoll. Żewġ safar li wkoll jikkaċċjaw daw ma joqgħodux jistennew l-annimali jiġu imma jfittxu huma fuq ix-xelluk għandna bufula tal-imrewħa jgħidula dak asfur vera żgħira, iktar żgħir minn asfur tal-bejt tista' taħsbu. Imma du kemm qabad xi grillu dak kważi kbar minn rasu u dak sejjer probabbli fil-bejta biex jitma' lill-frieħ tiegħu biex ideffisulhom ġo ħalqhom. U fuq il-lemin għandna l-asfur ta' San Martin, bl-Ingliż Kingfisher, u mill-istampa nindunaw għalfejn jgħidulu Kingfisher għadu kemm qabad bużaq hemmhekk ħuta żgħira. Dak iż-żewġ ritratti maħudin fir-riserva naturali tal-Għadira. Rajt għal min jaħseb illi f'Malta ma tantx għandna varjetà ta' safar. Hawnhekk naħseb kollha raftu x'inhu dal-asfur, dan huwa flamingo ġvera jew flamingo kif għandna nitfgħu bl-Ingliż. Għadu żgħir għalhekk mhux roża. Għalhekk mhux roża ma jkun għadu żagħżugħ, ġifieri għadu qed ibiddel il-weraq. U f'dal biċċa filmat ħa naraw kif jiekol da. Dak qed jara naħseb. Mhux qed jara, imma mhux qed jara x'inhu jiekol. Dakka mhux qed jixrob hemmhekk, dakka qiegħed itella l-ilma f'ħalqu. U jekk ikun hemm dud fl-ilma, jinqabdu fil-sienu, l-ilma jerġa' jarmih u d-dud jiblaħħhom. Filter, eżatt. Kemm bravu, flamingo. Li kultant ikonna l-Għadira xi ftit minnhom ukoll. Żewġ annimali oħra fuq ix-xelluk għandna bebbux. Sal-ewwel qabel rajna bebbux u qed tiftakru għax il-weraq hemm bebbux mhux weraq jiekol, mhux pjanti jiekol, imma jiekol annimali oħra f'dan il-każ qed naraw bebbux u kbir dak li qiegħed wieqaf u dak iż-żgħir hemmhekk dak huwa bebbux u żgħir miskien qed jittiekel mill-bebbux u l-kbir. Ġifieri hemm bebbux li huma predaturi wkoll. Dak taħt il-baħar naħseb hu. Żgur dak taħt il-baħar qiegħed fil-ma baxx ħafna ta'. U fuq il-lemin għandna dak li bl-Ingliż ngħidulhom soft corals, vera, dakha ishom bit-tentacles bħalma hija l-artikla, bħalma hija l-jellyfish li qed jgħaddi xi annimal irqiq minn qalb dawk it-tentakli taqbdu l-annimal u tibilgħu. Kemm hu varjetà hu. U dan annimal li kulħadd jaf x'inhu, tarafu x'inhu dak kamaleonti vera u għandu l-sienu qed jibda joħroġ ir-ritratt meħud, jiġifieri dak jaqgħdu kemm raxa ħaġa u ħajibda joħroġ il-sienu l-ewwel biċċa joħroġ bil-mod u mbagħad żum joħroġ sparat u jaqbad dak l-annimal illi kien ġieda juża l-sienu, għandu l-sienu twil daqs ġismu dal-annimal u fil-fatt taraw anke hemm farfett hemm fuq, okej, illi għadu kemm laqqata dak m'għandux ċans jgħix dak il-farfett, jiġbed il-sienu l-ġewwa u miegħu jiġbed il-farfett kif tafu l-sienu jkun daqsxejn stiki waħħal ħalli l-annimal ma jaħrablux. Annimali ieħor stramp ma nafx qatt rajtu minnhom ma l-għadu rajtu stampi tagħhom hija din il-praying mantis bil-Malti ngħidula debba tax-xitan, m'għandix taqsam max-xitan minn semmija ma naħseb tant ras stramba x-xejp tagħha. Kolombija propri. Illi xebbaħa max-xitan. Dik qabdet naħla hemmhekk kif taraw din mhux bħalqa taqbadhom l-annimali, taqbadhom bidejha għandha dak id-dirajn ta' quddiem twal joħorġu sparati u għandhom ukoll ishom hooks ishom ganċijiet f'idejha biex l-annimal li taqbad ma jaħerbilix. U din istradin hawnhekk hawn żewġ annimali. Fuq ix-xelluk hemm far ġurdin kbir u fuq il-lemin tidher minn wara qed titgerbet miegħu hija ballottra, dik bl-Ingliż jgħidulha weasel. Hija iktar żgħira minn far imma hija annimal vera feroċi, jiġifieri feroċi mhux għalina ta' feroċi għall-annimali li taqbad. Fatt il-bidu tal-programm xi ħadd saqsina fuq ballottra u nemes. U saqsewna ballottra tgħix Malta u hawn il-prova. Iva, mela, din maħud dal-ritratt maħud ma' ġenb ta' triq. Kienet tant medija fil-kampanja. Tant medija tattakka dan il-far miskin illi qas indunat li hemm xi ħadd qiegħed jieħdu l-ritratti. Mela issa
biex inkomplu il-katina li konna qed nagħmlu qabel, katina tal-ikel issa minna pass ieħor vera, mela kellna pjanta illi kiel għall-farfett. U issa għandna annimal li qed jiekol annimal ieħor, mela issa s-sustanzi minn ġol pjanta marru ġol farfett. U s-sustanzi minn ġol farfett marru għal ġol brimba. Għalhekk il-vleġġa qed tipponta lejn il-brimba. Ok, mela, niġu għal-pass. Daqshekk jiġifieri dik il-katina kompluta issa tal-ikel. Inti qed tara li baqa' daqsxejn spazju hemmhekk fuq il-lemin, sinjali li l-katina titwal iktar u x'vera. Għaliex? Għax issa hemm annimali illi illi jieklu predaturi oħrajn. Mela x'inhu predatur? Predatur kif rajna qabel u x'vera. Il-brimba jgħidula predatur għax tiekol annimali ieħor. Imbagħad hawn predaturi illi jaqbdu l-predaturi. Ok, hawnhekk qed naraw pert in-naħal, għasfur, rajna xi ritratti tiegħu anke fl-aħħar episodju, illi qed taqbad dragonfly, qed taqbad mazzarell, mhux mozzarella, mazzarell. Jekk forsi ma tafux il-dragonflies, il-mazzarell ukoll huwa predatur għax jaqbad ħafna insetti dak speċjalment jaqbad nemus. U hawnhekk għandna annimali li qed jaqbad lilu, mela għandna predatur qed jaqbad predatur. Każ ieħor għandna hawnhekk għandna seqer jgħidulu zumbrelda kemm sabiħ. U qed taraw li waqt li qed itir f'siequ għandu xi ħaġa, dak għandu fdalijiet ta' gremxula illi għadu kemm qabad. Issa gremxula tafu li tikol kif rajna qabel tikol l-insetti mela gremxula hija predatur. U dan is-seqer huwa predatur tal-predatur, qed jaqbad predatur ieħor. Okay? U dan annimal vera stram, dal-asfur vera stram għandu munqaru, da jgħidulu paletta dal-asfur. Jgħidulu paletta anke bl-Ingliż spoonbill, għax munqaru għandu dak ix-xejp vera stram, jekk tħarsu daqsxejn mill-viċin sew, dak il-munqar qed jaqbad żrinġ. Għandu tidher siequ żrinġ hemmhekk u kif tafu x'vera, iż-żrinġijiet ukoll huma predaturi għax jaqbdu dubbien u nemus. U hawnhekk għandna annimal qed jaqbad lilhom. Mela eżempju ieħor ta' predatur qed jaqbad predatur. Mela issa naħseb il-waqt li x'vera, il-katina tal-ikel intuha pass ieħor. Rejt hemmhekk għandna stampa ta' violin tax-xitwa, asfur żgħir ħafna, illi però jiekol ħafna insetti. Mela issa s-sustanzi ta' ġol brimba marru kollha ġosaq il-violin. Issa il-violin, allura m'għandux bżonnhom il-pjanti, x'taħseb għandu bżonnhom jew le? Kieku tnaħħi l-pjanti naħseb, xejn il-katina kollha tisparixxi. Proset. Għax alla volja il-violin ma jikolx pjanti, alla volja l-brimba ma tikolx pjanta, imma jekk il-pjanta mhix hemm, ma jeżistix il-farfett, u jekk ma jeżistix il-farfett, il-dam ma teżistix il-brimba, u x'vera, għalhekk kif edna hija katina, jekk tneħħi l-pjanta, il-katina taqa' kollha, mhux vera. X'għandna hawnhekk? Ġiena ninsab. Hawnhekk għandna każ ara. Għandna predatur illi qabdet. Taraw dik il-pakkett? Hawnhekk għandna brimba li qabdet xi żunżana u dawret ġew dak il-pakkett. Però mbagħad madwar il-pakkett ġewwa għandha ħafna isu dubbien qed jipprova joħdilha l-ikla li qabdeti u mhux qed tieħu gosta, fil-fatt tara qed tibda ttija biex tipprova tkeċċihom u jirnexxilha ttajjar xi tnejn. Madonnhom drawa. Dan huma annimali x'vera li jippruvaw jieħdu ikel minn annimali ieħor. Hawnhekk l-qarnita dina qed tikol xi bebbuxu. Għalhekk qed qisha rasa sejra l-ewwel hemm, dik qed qarmeġ. U hawnhekk da. L-qarnita hemm taħt tara. Nerġu. Tiddaħħal ara tħalqa il-biċċiet li qasmet. Ħalqa fuq taħt qiegħed jkun qisu munqar dik. U bħal-każ tal-brimba dejjem ikollok annimali oħra li jippruvaw jieħdu. U dik il-ħut ara bl-istrixxi, dik il-ħuta bl-istrixxi suwed u demba asfar, dak jgħidulu burqax. Dak ikun qed jistenna l-qarnita. Tlesti mill-ikel biex jekk jaqala xi frak, isib xi jiekol. Mhux tajjeb opportunist. Għandek għandna każ ieħor ukoll. Wara l-burqax reġa' ħireġ. Tara dej jistenna jara jaqax xi farka ikel biex ikun jista' jiekol.
fl-aħħar tiġbalani, detejlu inti jiseddum id-dejjaqni u titlaqli. Jew id-dejjel bija, nifhimjala. Mela, ġifieri il-katina tal-ikel hemm ukoll min jindaħlilha mill-ġenb ukoll. Issa. Lura l-ikel illi jispiċċa ġol predatur tal-predatur, hawnhekk rajt tal-asfur. Ma ċiġri minnu, meta l-asfur imut jinħela dak l-ikel kollu? Ġifieri l-enerġija ma tinħelix fin-natura xejn ma tinħela, fil-fatt kif konna se naraw f'dan ritratt, hawnhekk hawn ħuta mejta. U mdawra kollha dak id-dud, dak jgħidu busuf, dak mhux hu qatilha l-ħuta, mhux huma qatluha, dak sabuha mejta u dawn l-annimali huma scavengers, daw jieklu fdalijiet ta' annimali li jiswu mejta. Jidher xi ħaġa forsi disgustanti, ma naħares ma tkunx hekk, għax fil-fatt ikun qed inatfu, mhux vera qed inatfu il-baħar f'dal-każ mill-fdalijiet ta' annimali. U bekk ma jinħela xejn. Da żewġ annimali oħrajn li jagħmlu l-istess ħaġa ma fuq il-pjanti, fuq ix-xelluk qed naraw ħanżir l-art, il-woodlouse, dan jiekol weraq li jkun qed jitmermer jew inkella anke njam mejjed jidħol jawwar ġo fih. U fuq il-lemin, kuġin tiegħu ma jgħix fil-baħar jew fl-ilma baxx ħafna jiekol fdalijiet ta' pjanti u alga illi jkun hemm max-xatt. U hawnhekk naħseb għandna fil-mat ieħor l-iktar l-isbarazzatur li kulħadd jaf bih xejn. Dawn huma nemel qegħdin iduru madwar naħla li mietet mhux huma qatluha imma sabuha mejta friska fil-fatt anke ġewna hemm mara diġà maqtuħ. Sintendi minħabba li hija kbira wisq biex tidħol fil-bejta tagħha, dawn l-annimali dawn nemel iridu jqattawha biċċiet l-ewwel. Hawnhekk ara qed iġorrew xi antenna jew xi biċċa sieq. Sejrin wara il-bejta. Mela dik il-ġewna hemm. Alright. U bekk inatfu l-art mill-fdalijiet ta' annimali. Xaġeb hu. 5 minuti wara kien kollox telaq. Ejja, ġena fil-ġnien da quddam. Okej. Mela, issa permettuli nċekken daqsxejn il-katina. Taf għaliex għax il-fatt il-linja katina sempliċi li qed naraw hawnhekk hux vera fil-fatt. Mhux kif naħseb tafu mhux il-farfet biss jiekol il-pjanta u mhux il-brimba biss tiekol il-farfet hemm annimali differenti li jieklu l-friefet u hemm annimali differenti jieklu mill-pjanta u hemm annimali differenti li jieklu l-brimb mela kieku kellna ndaħlu daqsxejn kemm tikkomplika ruħha kif taraw il-ħajjew. Ekku. U fil-fatt jekk tinutaw dejjem dik il-pjanta fin-nofs alla ħarex ma tkun ġdid għax mingħajrha il-katina tispiċċa taqa' fix-xejn. Fil-fatt taqqas nistgħu nsejħula katina aktar issa għaliex għax katina tkun magħmula minn ringiela waħda hux vera. Fil-fatt il-katina tal-ikel issa flok katina nistgħu nsejħula nisġa. Nisġa hija web hija xibka tal-ikel hemm anke l-bies hemmhekk ara jaqbad. U taraw kemm hija l-natura kemm hija sabiħa, kemm hija komplikata u kemm nagħmlu ħsara meta imbabsu ma xejn parti min-natura. Ġifieri jekk neħħi pjanta waħda min-natura min jaf inti kemm annimali kienu jiddependu minnha dik il-pjanta biex jgħixu. Hawnhekk nixtieq ngħid għax aħna ġieli toħorġilna l-kelma miskin imma x'aħna nħossu għal kollox l-affarijiet ħajjin. Imma fil-fatt l-ebda minn dawn l-annimali mill-annimali kollha tad-dinja ma joqtlu għal-gost, il-bniedem biss jagħmilha din. Daw kollha l-ikel ikun. Kollha bżonn l-ebda annimal ma joqgħod jaħli l-enerġija jaqbad annimal ieħor hekk għall-gost għax qiegħed hemm li jaqbdu huwa għall-bżonn tagħhom. U llum wasalna fit-tmiem tal-feature għallum nispera li jogħġobkom, nirringrazzjaw bħas-soltu lin-nies li ħallewna nużaw ritratti tagħhom u grazzi wkoll lil Steph mill-uffiċċju tal-BirdLife. Tajjeb. Mela. Iva. Niġu għall-oġġett misterjuż li nista' ngħid illi daħlu ħafna tweġibiet tajbin, naħseb l-iktar li daħlu tweġibiet tajbin din. Ħadd ma qaleq sal-infatannanna x'hekk. Iva, inti qed taf. Fejn kemm konna ndumu biex innatfu jien. Ejwa. X'kont ngħid? Kien hemm ta' min qalilna affarijiet. Xi eżempji. Affarijiet interessanti anfut, xar. Kemm waħda Marianne Grek għaltinna qisu cactus plant going to bloom sa jkollha ħasbitom dawk il-blossoms tal. Sewa, fjuri se tiftaħ. Cactus se tiftaħ il-fjuri. Bakterja u virus kellna xi tweġibiet imma ħafna qalulna li fil-fatt dik hija rizza. Rizza, hija parti żgħira minn rizza, tindunaw vera x'għandha dak il-ħafna xewk
jekk qatt ma apprezzajtuha rizza fil-fatt għandha ħafna tipi differenti ta' saqajn dak li timxi bihom, dak li tiekol bihom, annimal interessanti tħarsux lejn hija tad-dinja bħala ikel biss. La volja l-programm kien fuq li kellem ma jiena nitħassar il-ħafna rizzi li jqogħdu jaqbdu n-nies u jitellawhom ix-xatt biex imbagħad ikissruha mbagħad taf x'isibu fiha hu. Ħmerija żgħira ħafna dak kultant ikollha l-baħ. Issa aħna nġibu ikel magħna dejjem, jiġifieri dan iktar tapprezzaw meta taraw daqsxejn din-nisġa tal-ikel. Tapprezza kemm vizzju dak tapprezza kemm u kemm ma nafux inħarsu lejn xi ħaġa u niggustaw. Naraw rizza fil-baħar ħalluha miskina ħalluha tiekol. Għalfejn noqogħdu xejn dwar mhux nirfisha tweġġani dan noqogħdu attenti. All right. Mela, la qed nitkellmu nibqgħu fuq is-suġġett tal-baħar. Okej, din hija l-istampa li tajnikom il-ġimgħa l-oħra l-caption game mhux vera biex tippruvaw tgħidulna tippruvaw taraw x'jista' jkun li qiegħda tgħid dik il-ħaġa. Laqatni kienu ħafna tweġibiet dwar li nieħdu ħsieb il-baħar. Kien iva il-starfish kienet qed tgħid lin-nies biex jieħdu ħsieb il-baħar kien hemm ħafna minn dak tip ta' tweġibiet. Sewwa. Imma li għażilna insomma waħda ta' Valentina Saliba minn Year 6 minn Sacred Heart. Naħseb 6 years dik. 6 years. Qed inħoss nistilla. Kien hemm mammi magħha qed wkoll li kien hemm mammi jettejna u veru ġbitna dik Għax hemm logħba fuq il-kliem stilla as in superstars. Vera hija star. Tajja, proset il-kulħadd li ħasem u ħudu sem għax dawn nixtiequ nġibuhom fil-magażin tagħna fil-Ħuttafa. Il-magazin ta' Ħuttafa huwa il-magazin tas-section taż-żar ta' Club Ħuttaf tal-BirdLife. Okej, jekk intom tinteressawkom in-natura, inħajrukom ħafna titlu membri għax bis-saħħa tgħix kemm titgħallmu fuq in-natura. Dana titlu fil-website tal-BirdLife u tistgħu titlu membri. Jekk titlu membri għandkom il-magazin tirċivuh darba kull xahrejn bil-posta id-dar. Nafu li għandna wkoll ġenituri hawnhekk magħna, hemm ukoll family membership għaliex qed ngħiduha biex nagħmlu riklam, iva, imma aħna ma ndaħlux flus minn dal-affarijiet. Aħna nagħmlu nkunu rridu u iktar ma' nies u tfal fid-dinja illi japprezzaw u jifhmu fin-natura, iktar nistgħu nieħdu ssieħbu xejn. Kif il-miżata tgħinna biex aħna nkunu nistgħu nipprintjaw daw l-affarijiet. 10 euro fis-sena. Mela, hawnhekk x'għandna? Għandna sfejda ċara u għasfur, dan niġu għall-caption tal-ġimgħa d-dieħla. Dan qiegħed dan għasfur tax-xatt, probbli qiegħed ifittex xi ħaġa xi jkun ġol il-mamma kif inqabad fir-ritratt ġie qisu qed ħares lejn ir-rifless tiegħu fil-ilma. X'taħsbu li qed jgħid? Alright, mela fidejkom għall-ġimgħa d-dieħla, araw ibatulna l-kumment jew xi idejat x'taħsbu li jkun qiegħed jgħid. Assoltu wara l-programm santellaw wara l-programm li ġej tal-Ingliż ħantellaw dan il-link fuq il-Microsoft Teams page, kemm tikklikjaw fuqha u tikbu l-answer ikolkom ir-ritratt ukoll fuq il-formola li jsibu hemmhekk. Okay. L-email tagħna tal-BirdLife tkun iddu ssaqsu xi ħaġa dejjem għandna dinja waħda @birdlifemalta.org. Nfakrukom li jekk tkunu tridu xi attivitajiet oħra tajbin għall-familja għandna l-Facebook page jekk jogħġobkom għamlulna like ukoll. Grazzi, mela naqilbu daqsxejn l-iskrin malajr. Wasalna lura. Wasalna fit-tmiem ta' dan il-programm għallum, okej, nispera li jogħġobkom, nispera tallimtu xi ħaġa, nispera kompla jħajjarkom tfittxu żommu għajnejkom miftuħin biex tosservaw in-natura, anke jekk għandkom daqsxejn ġardini u tkunu mixjin passiġġata x'imkien dejjem imdawrin bin-natura. Alla volja ħafna drabi tkun żgħira. Allum daqshekk fisem il-BirdLife u fisem il-dinja waħda niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla. U ngħidilkom ċaw. Ciao. Bye.